U fl-interess ta' kulħadd li l-Awtorità tax-Xandir ikollha l-poter li tipproteġi l-ġid komuni biex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu jipparteċipa f'soċjetà ġusta. Kien dan il-messaġġ li wassal l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna fl-omelija waqt qudiesa li saret fil-Konkatedral ta' San Ġwan fl-okkażjoni tas-60 anniversarju mit-twaqqif tal-Awtorità tax-Xandir. L-Arċisqof qal li x-Xandir pubbliku għandu jippromwovi s-sens ta' demokrazija permezz ta' informazzjoni li tingħata b'mod ħieles u mhux waħda tangan. U taħarsa lejn il-pjattaformi ta' informazzjoni, ir-radju u t-televiżjoni u dak diġitali li qed joffru idejat u kritika pożittiva. Lura fl-1961, propju fl-indipendenza, l-Awtorità tax-Xandir kienet ngħatat l-rwol bħala parti mill-qafas tal-istituzzjoni ta' pajjiżna. Preżenti għal din il-qudiesa kien hemm numru ta' mistednin distinti fosthom il-President ta' Malta George Vella u d-Deputat Nazzjonalista Karl Guder.